Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi l-ħadd filgħaxija tkellem dwar l-edukazzjoni f'attività li saret fuq il-Fossos tal-Florjana bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Indipendenza. F'diskors ta' aktar minn sija Lorenz Gonzi kellu biss kliem ta' ftaħir dwar il-ħidma mwettqa mill-gvern tiegħu. Ara x'għamilna f'dal-pajjiż, bibti. Ara x'għamilna f'dal-pajjiż. Ara x'għamilna. Semma l-ammont ta' childcare centers li nfetħu s-servizz tal-Learning Support Assistance li qed ikun provdut. Gonzi kwota statistika li skont huwa turi li 83% tal-istudenti Maltin qed jaslu li jkomplu bl-istudji tagħhom. Madankollu iżda ma qal xejn dwar kemm minn dawn l-istudenti qed ikomplu bl-istudji wara li jkunu qabżu 19-il sena. Fl-istess waqt il-Prim Ministru njora l-kollox statistika uffiċjali tal-Unjoni Ewropea li minnha jirriżulta li Malta tinsab fl-aħħar post f'dak li għandu x'jaqsam man-numru ta' studenti li qed ikomplu jistudjaw wara s-sekondarja. Fl-interventi tiegħu Lorenz Gonzi attakka lil Partit Laburista u lil mexxej Laburista Joseph Muscat fejn anke kritika b'mod qawwi il-linja gwida li ħarġet mill-Kungress tal-Partit Laburista ta' xogħol fawdex għall-Awċine. Il-Prim Ministru semma wkoll l-Isptar Mater Dei u ftaħar bil-magni li hemm iżda naqas milli referi għas-sitwazzjoni ta' eluf ta' pazjenti li fl-aħħar snin tħallew jistennew fuq sodda fil-kuruturi fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Jekk tmorru saħ Mater Dei, mitħlu ġo Mater Dei u duru dawra u taraw il-magni li hemm ġo Mater Dei, iġġib għajnejk wara udnejk. Fl-attività tal-ħadd fil-għaxija spikkat ukoll it-taniqa qawwija ta' appoġġ li ta' Lorenz Gonzi lill-eks Ministru Carmen Sudbonici. Fost dawk preżenti għall-attività kien hemm il-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zarem Vassallo.